Fil-qbil settorjali tal-għalliema l-Gvern Laburista kien wieħed li jagħtihom bonus ta' darba ta' 1,000 euro li ma jkunx intaxxabbli u allura dan ifisser li l-għalliema ikollhom f'idejhom l-ammont sieħin wieħed. Iżda Labour għażel li minflok iżomm kemmtu jisraq lil kull għalliem mal-250 euro. Dan wara l-bonus intrabat mal-paga tal-għalliema b'riżultat li ġie intaxxabbli u bekk kien hemm tnaqqis sostanzjali ta' 25%. Ifisser li l-Gvern franka ma' 3 miljun euro kollha minn fuq dar l-għalliema ta' pajjiżna e kif wara li tom dan ir-rigal huwa reġa' ħadulhom lura. L-għalliema kienu ilhom 2.5 jistennew li l-Gvern Laburista jżomm kemmtu magħhom wara li kien wieħed fil-manifest elettorali tiegħu żieda sostanzjali fil-paga tagħhom. Wara li ntlaħaq il-bil settorjali issa jidher li l-Gvern mhux qed iżomm kemmtu f'dan il-każ ukoll. Bl-edukaturi u l-istudenti tagħna jispiċċaw fost il-ħafna vittmi ta' dan il-Gvern li qed jibqa' jwebbes rasu u jżomm idejh.